It-tkabbir ekonomiku li wassal biex mijiet ta' negozji jiftħu jew jespandu fisser li fl-aħħar snin żdiedet bil-qawwa d-domanda għall-accountants f'Malta minkejja dan in-nuqqas tagħhom huwa kbir hekk kif is-sena l-oħra ggradwaw biss ftit aktar minn 10% tan-numru ta' accountants li għandu bżonn il-pajjiż. L-istatistika turina li hemm ħtieġa ta' kważi 600 accountant fis-sena, però in-numri sfortunatament qed jonqsu u għaldaqstant Tgħid qed jonsu melek għandna bżonn 600, kemm gradwaw is-sena l-oħra, kemm qegħdin fil-kors bħal? Is-sena l-oħra gradwaw 60 u l-grupp li qed jippreżenta r-riċerka tiegħu propju dalgħodu qegħdin 41. Dr. Grixti qal li hemm żewġ modi kif qed tingħalaq din id-diskrepanza. Qed nimmitigaw dis-sitwazzjoni b'żewġ modi. L-ewwel ħaġa tigonna ħtieġa li nimportaw talent minn barra, partikolarment accountants Filippini u anke mill-Kolumbja. Fil-waqt li faħħar il-kampanja tal-Istitut Malti għall-Accountant ħeġġeġ aktar studenti biex jażlu din it-triq u kemm Marja Formosa, studenta f'dan il-kors, kif ukoll il-lecturer Jonathan Dingley spjegaw ma' TVM News li l-accounting huwa ħafna iktar minn sempliċiment numri u somom. Illum il-ġurnata l-accounts huwa dak li jgħin il-businesses jikbru, li jgħin il-businesses jieħdu toroq ġodda u jiżviluppaw ruhom u anka nejnuhom bl-advice li intuhom matul il-ħajja tal-business. L-accountant m'għadux il-persuna tal-backroom imma sar il-persuna li tridu fil-boardroom, fl-istrateġija tal-business u n-negozju fejn sejjer. Allura, meta inti qed tevolvi, awtomatikament qed tolli l-kwalità. Is-Sinjura Formosa qalet li tinsab imħeġġa li ġej meta tiggradwa u tibda l-ħajja tax-xogħol. Iva, tassa li wasalna lejn l-aħħar tal-istudji jekk looking forward li nibda npoġġi fil-prattika dak li studjajna dal-aħħar snin. Il-professjoni toffri ħafna opportunitajiet, m'għadniex tipo accounts u audit biss, imma hemm diversi opportunitajiet f'osma differenti, industrija, fil-privat, hemm ħafna opportunitajiet. Il-konferenza tal-erba' filgħodu hija avveniment annwali għall-istudenti tal-accounts u waqta jippreżentaw stħarriġ minn ir-riċerka li jkunu għamlu. Il-kors għall-accounting idum 5 snin, 3 snin b'aċċellerat fil-kummerċ u 2 masters u tista' tispeċjalizza f'żewġ suġġetti. Fil-każ ta' Marija studjat l-accounts u l-ekonomija.